L-eks Ministru Nazzjonalista Joseph Bonnici ilu Gvernatur tal-Bank Ċentrali mis-sajf li għadda u għandu salarju ta' 85,000 euro. Mistoqsi minn One News dwar jekk il-Bank Ċentrali għamilx studji dwar l-effett ta' żieda fil-prezzijiet tal-fuels, tal-gass u tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Bonnici wieġeb illi l-problema għalih mhux daqstant kbira. At this stage, it is considered that the price increases we are seeing are not of great concern. They are still anchored around the 2% mark. Minkejja li l-Bank Ċentrali suppost jassigura li jżomm l-prezzijiet stabbli, il-Gvernatur Joseph Bonnici qal li huma jistgħu biss jirrapportaw bla ma jieħdu deċiżjonijiet. Skont Bonnici, pajjiżna m'għandux kontroll fuq ħafna prezzijiet, waqt li qal ukoll li s-sena li għaddiet kellna prezzijiet illi anki roħsu. Min-naħa l-oħra Bonnici qal li d-dejn ma jistax jkompli jiżdied għaliex se nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn ma nkunux nistgħu niddejnu iktar. I think in the current environment it is a very clear message that one cannot keep on increasing the debt to GDP ratio. Beyond a certain amount, as I said earlier, it becomes unsustainable. Żied li biex inaqqas id-dejn il-Gvern għandu juża l-assi tiegħu aħjar. You know, there are assets like, for instance, the former St. Luke's, the former White Rocks, and many others, just to name a few, that what they are doing there now is they are sitting there, probably encroachment is taking place on some of them. Joseph Bonnici stqar li bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali m'għandux idea dwar kif ser jaħdem l-Special Purpose Vehicle illi ħoloq il-Gvern biex jħallas il-proġett tat-Teatru bla Saqaf u tal-Parlament il-ġdid.